Il-Gvern qiegħed joffri żieda ta' 19.5% fil-pagi tal-ħaddiema kollha tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru Air Malta fuq 5 snin, waqt li qed jistenna minn għandhom żieda fil-produttività u flessibilità fuq il-post tax-xogħol. Dan il-pjan mistenni jżid il-pagi tal-ħaddiema tal-Air Malta b'madwar 16 miljun euro. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li l-Gvern qed jaħdem fuq pjan biex il-Linja Nazzjonali tal-Ajru terġa' tqum fuq saqajja waqt li jiggarantixxi l-impjieg tal-ħaddiema. Tajna garanzija tax-xogħol, qed noffru li prattikament take home pay tiġi garantita bħalissa u jażlu li l-aħjar sena u qed noffru wkoll żidiet ta' 19% fuq 5 snin fuq il-basic pay biex ngħidlek fuq il-paga tagħhom. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li l-pakkett finanzjarju lil ħaddiema ġie offrut wara diskussjonijiet mal-General Workers Union fost oħrajn. Huwa qal li Air Malta tista' ssalva billi tkompli tkabbar l-operat tagħha. Il-kumpanija tista' ssalva u topera imma rridu nkabbru n-numru ta' ajruplani, irridu nżidu r-rotot. U biex nagħmlu hekk għandna bżonn ukoll iktar flessibilità mill-ħaddiema, għandna bżonn li l-pilots isiru iktar sigħat, għandna bżonn li l-cabin crew forsi jonqsu n-numru ta' cabin crew abbord tal-ajruplan, għandna bżonn iktar flessibilità mant il-ground staff u affarijiet bħal dawn. Fl-laqgħa mal-midja li matula nataw id-dettalji tal-pakkett offrut lil ħaddiema, il-Ministru Mizzi qal li l-pjan tal-Gvern u li l-kumpanija ssir vijabbli. Spjega li l-liġi Ewropea ma tħallix li l-Gvern jgħin finanzjarjament lil din il-kumpanija. Dr. Mizzi qal li sal-bidu tas-sena ġdida għandu jkun hemm qbil mal-unions kollha. Sostna li żidiet fil-pagi jistgħu jiġu finanzjati bil-pjan li l-linja tal-ajru faslet qasnin li ġejjin u li se jwasslu għal żidiet fir-rotot fost l-oħrajn. It-target tagħna huwa li nibqgħu nintaqgħu ħalli fl-ewwel ta' Jannar nibdew collective agreements għal 5 snin sħaħ li joffru ċertezza lill-impjegat, joffru ċertezza lill-management u nkunu nistgħu niparaw u nikbru. Il-President Emeritu George Abela li qed ikompli l-ħidma tiegħu biex jintlaħaq ftehim appella l sforz u impenn nazzjonali, inkluż mill-forzi politiċi kollha sabiex tiġi salvata l-Air Malta, dan hekk kif mhux il-unions kollha qablu ma' dan il-ftehim. B'reazzjoni għad-dikjarazzjonijiet li saru mill-oppożizzjoni, Dr. Mizzi sostna li dak li qed jippreżenta l-Gvern huwa skont direttivi Ewropej. Qal li l-kumpanija ġdida li se titwaqqaf biex tiġbor fiħdan għal ħaddiema tal-ground handling hija frott id-deċiżjonijiet ta' Gvern responsabbli sabiex jiġu evitati problemi finanzjarji.